Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Dizinni. Kull fejn inħarsu tista' tgħid li żgur jirnexxilna nilmħu xi diżinn. Ħafna mill-affarijiet li naraw madwarna ġew iddisinjati minn xi ħadd li ħaseb fuq xi diżinn speċjali. L-aktar diżinjaturi li bħalissa qed jiġuni f'moħħi huma id-disinjaturi tal-moda. Dawn jgħaddu ħafna mill-ħin tagħhom joħolqu diżinji ġodda tal-ħwejjeġ. Però mhux biss. Dawn jaħsbu wkoll dwar x'tip ta' stil jixtiequ jaħdmu fuqu. Li ma drabb ikun l-aħjar u anke l-kuluri tal-ilbiesi. Il-ħwejjeġ kollha li għandek fil-gwarderoba tista' tgħid illi qabel ma kienu reali, kienu biss f'moħħ xi diżinjatur tal-moda. Hekk ara. Id-diżinjatur jaqbad karta vojta u jibda billi jpinġi forma ta' ġisem. Mara, raġel, tifla, tifel. Skont għal min ikun jixtieq li jiddiżinja. Imbagħad hu stess iħalli l-immaġinazzjoni tiegħu tgħinu jpinġi id-diżinn. Araw kemm tidher li ġejja sabiħa din il-libsa. Min jaf kemm se tkun sabiħa meta tkun lesta. Fir-raħal ta' Żiżi, illum ġurnata sabiħa ħafna minn tar-rebbieħa. Ix-xemx qed tittawwal minn bejn is-sħab u hawn daqsxejn żiffa ħelwa wkoll. In-naħal qed iduru minn fjura l fjura u l-fniku żrameġ tgħid x'jaqbżu jduru fl-għelieqi. Żiżi u Kika qed jgħażlu xi fjuri mill-ġardina tagħhom ta' wara r-razzett. Il-fjuri se jużawhom biex jaqduhom f'bukkett sabiħ tal-fjuri għan-Nanna Teress għax illum tiċċelebra għeluq snina. Kika lestit il-bixkilla tal-qasab u l-imqass tal-ġnien. Kemm hawn fjuri sbieħ fil-ġardina ta' wara r-razzett. Żiżi qed tgħidilna li trid tagħmel bukkett mimli narċis. Hawn ħafna fjuri minn fejn tagħżel, liema minnhom hu narċis. Jien ma nafx li huma. Żiżi qed tgħidilna nserħu rasna għax se ssib narċisa u turijilna. Ara fejn hu n-narċis? Kemm hu sabiħ in-narċis? In-narċis li sabet Żiżi għandhom kulur isfar. U wara Kika għandha xi fjuri wkoll. Il-fjuri ta' Kika wkoll insejħulhom narċis bħal ta' Żiżi imma għandhom kulur abjad. Kemm se jiġi sabiħ il-bukkett tal-fjuri li se tagħmlu għan-Nanna Teress? Ara, waslu n-Nanna Teress u n-Nannu Mario u Żiżi u sħabha il-koll ħarġu jilqawhom u jawguraw lin-Nanna feluq snina. Kemm qed joġobha n-Nanna l-bukkett tal-fjuri li tawa Żiżi u sħabha? Li kieku kelli nażel li nkun diżinjatriċi? Naħseb li nażel li nkun imdawra b'ħafna u ħafna fjuri. Jeżistu diżinjaturi li xogħolhom hu proprju li joħolqu arranġament tal-fjuri tas-sew sbieħ. Dawn ikabru jew jixtru ħafna tipi ta' fjuri differenti u mbagħad bihom jirnexxilhom joħolqu l-isbaħ bukkett. Il-wart, il-ġiżimin, il-qronfol, il-ġielji u d-dalji fost oħrajn huma kollha tipi ta' fjuri li jistgħu jintużaw f'xi arranġament tal-fjuri. Dan it-tip ta' diżinjatur jara li joħloq il-forma li jixtieq bil-fjuri u ħafna drabi anke jqabbel u jħallat il-kuluri tal-fjuri sabiex il-bukkett ikun jista' jferraħ lil min ikun se jaqilgħu. Xi ġmiel. Id-diżinn jidħol anke fl-ikel ta' fux. Ħafna nies jieħdu gost qattaw ħafna mill-ħin tagħhom fil-kċina. Xi drabi joħolqu warti bl-ikel li jkunu se jservu biex jagħmluh jidher ftit iktar appetituż. U xi drabi anke jużaw l-immaġinazzjoni tagħhom biex jiddiżinjaw xi kejk. Inti ġieli ddiżinjat xi ħaġa? Min jaf x'għad irid jiġi ddiżinjat aktar il quddiem. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan għax sa maħna nerġgħu narawk nixtiequlek tkun daħkan. Darba
darbohra nilqawk għanna imma l-lum ser nejdu ċaw.